Il-proġett ta' Baċir numru wieħed f'Borm la jilu mwijat minn gvernijiet nazzjonalisti sa minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-1996. Mhux biss indarbu residenti u saħansitra meta anzjana minħabba l-perikli li tħallew għal diversi xhur imma wkoll intlaqtu bosta negozji fiż-żona bħal ta' Beni u Mariża Bondin, sidin ta' ristorant. Għalina fisser ħafna problemi, daħanna f'ħafna problemi, għax jiena mill-ħanut konna nexu issa għandha ħanni fid-dejn żejt mal-bank, għax il-bank li mantih profit fuq sentej. Sallabna li suppost wedunna li ħinu ħajkunu lesti fit-tmien xhur, jien sar għandi fuq 80,000 euro ħsara ġewwa. Il-pitch tal-Water Polo ta' Birżebbuġa ilhom wieħed 10 snin fejn il-klabb saħansitra irtira mill-kompetizzjonijiet lokali fl-2002 minħabba li l-faċilitajiet ma kinux jippermettu. Charles Borch, membru tal-Kumitat tal-Water Polo, jgħid li tfal tal-lokalità tħallew mingħajr post fejn jipprattikaw id-delizzju tagħhom. Kien ta' periklu, ġifieri, għandna ġifieri kellna konferma mill-periti tal-gvern li kien perikolus u ddeċidejna nwaqgħu. Min hemm. Il-footbridge fil-bypass tal-Imrieħel twiegħed sena wara li żewġ tfajliet tilfu ħajjithom waqt li kienu qed jaqsmu triq. Il-gvern kien wieħed li sa wissu 2007 kien se jibni pedestrian bridge, imma fl-2009 qal li l-proġett isir meta jkunu allokati l-fondi meħtieġa għaliex jaqsmu biss medja ta' 42 persuna fil-ġimgħa. U jiena ngħid li anqas kieku jaqsam persuna waħda jekk nistgħu insalvaw imqar ħajja waħda huwa wertit li jsir. F'dawn l-aħħar snin saru ħafna proġetti ramuna u ħut minnhom aqas biss kienu bżonn jużi. Qegħdin nitkellmu fuq bridge li mhux biss ħajjaqat lir-residenti tal-Blattu mal-kumunità Qormija mal-kumplament, iżda wkoll lil dawk il-qriema li joqogħdu fiċ-ċentru ta' ħall-Qormi li jaħdmu fiż-żona industrijali li tinsab ftit metri l bot. Is-sindku ta' ħall-Qormi tgħid li dan il-proġett huwa essenzjali. Kellmu dan mhux xi proġett ta' tisbieħ jew inkella proġett li forsi f'dik il-lokalità ħajħaddem il-kummerċ mill-ġdid u jiġġenera l-kummerċ din nitkellmu fuq bridge li jsalva l-ħajja tan-nies. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid huwa kommess li jagħmel dawn it-tliet proġetti fl-iqsar żmien possibbli. Ngħid fuq Dr. Joseph Muscat kien ġast tkellimna darba miegħu, tajjeb, u nhar il-ġimgħa. Nhar il-ġimgħa nerġani b-sorpriza lina, ik-konferma għamr li il-proġett ħajsi. Tfisser issa li għandek politiku kif għal Dr. Muscat li qed jaspira li jkun fil-gvern u qed jagħmel dan il-commitment li dan il-proġett jitlesta u jitwetta. Huma nislitaw każi, ħadma ta' każi, ħadma ta' każna. Tkellimna moment kellimna, isna qed inkellmu l-ħajt. Bibim maluqin. Għandi fiduċja u li jgħina, esperani ħafna, aħjar mill-li aħna żgur.